Wara li tressa appell quddiem il-qorti kriminali, ġie deċiż li l-kawża dwar l-estradizzjoni ta' Daniel Jomeli trid terġa' tibda tinstema' mill-ġdid. Iż-żabbari ta' 28 sena qed jiġi mfittex mill-awtoritajiet Amerikani dwar beħ ta' malware iżda f'Mejju li għadda. Il-qorti tal-Maġistrati ċaħdet it-talba ta' estradizzjoni biex Meli ikun jista' jiġi interrogat fl-Istati Uniti dwar l-allegati reati diġitali. Dakinhar l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien ressaq appell u talab biex titħassar din is-sentenza u għalhekk Meli jerġa' jiġi arrestat b'din it-talba tiġi milquha mill-imħallef Giovanni Grixti. L-Avukat Ġenerali argumenta li l-Qorti tal-Maġistrati ma kienx totalment korretta fid-deċiżjoni finali tagħha e kif ma kkunsidratx id-dokumenti kollha li kienu preżentati mill-prosekuzzjoni. Adrian Gregg ta' 46 sena sit ta' negozju li jbieħ il-kmamar tal-banju ma nstabx ħati li fil-25 ta' Marzu tal-2022 ħeppal wieħed mis-salesmen tal-kumpanija tiegħu stess. Fil-qorti ġie spjegat li skont l-ewwel stqarrijiet tal-allegat vittma meta fetaħ rapport fl-Assa ta' Birkirkara u sostna li ġie aggredit mill-imgħallem tiegħu wara argumenti li nqala dwar ħin żejjed illi kien qed jagħmel fuq ix-xogħol. Hawn allega li l-imgħallem taħ daqqa ta' pon f'wiċċu u gidimlu mnieħru. Meta l-pulizija marret fuq il-post sit in-negozju qal li jagħmel hekk meta provokatu biex jiddefendi lilu nnifsu waqt li min jeddu offra l-filmati tas-sigurtà mill-kameras tal-istabbiliment. Min-naħa tiegħu Gregg stqar li din ma kienx l-ewwel darba li l-impjegat wera mġiba aggressiva leh. Fil-qorti l-impjegat żied jgħid li kien ta' notice li xhur qabel iżda li mgħallem ma ridux jitlaq. Fil-konsiderazzjonijiet tagħha l-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Demek innutat kif ir-relazzjoni bejn l-impjegat u s-sit kienet ilha mxelfa u li l-impjegat ma kienx sodisfat bix-xogħol tiegħu. Fid-deċiżjoni qalet li l-gidma ġiet wara li l-impjegat issikka diraħ madwar is-sit u ollieħ minn mal-art tant li l-akkużat spiċċa b'daru mal-madum, sitwazzjoni li waslet għal xi ġrieħi. Għalhekk il-Maġistrat ikkonkludiet li l-azzjonijiet tal-akkużat kienu forma ta' diviża personali u għaldaqstant illiberatu minn kull akkuża.